Id-domanda fil-lokandi u stabbilimenti ta' akkomodazzjoni fi żminijiet ta' festi waslet biex il-prezz tal-kmamar baqa' jiżdied. Dan meta normalment il-prezz jinżel xi ftit lejn l-aħħar bit-tama li dak li jkun jimla iktar l-lukanda tiegħu. Dan kien riżultat tal-fatt li anke fl-aħħar ġimgħat tas-sena il-pajjiż baqa' jesperjenza iktar turisti. Tkellmu dwar dan iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija u l-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti Tony Zara meta ħadu sehem fil-programm One News Breakfast. Normalment tifhimni meta inti forsi żminijiet ma jkunux daqshekk tajjeb fit-turiżmu eċetera, forsi jkun hemm ikollu tentazzjoni li jipprova jraħħas il-prezz ħalli jaħseb illi ħajkun aktar kompetittiv b'dak il-mod. Meta inti tara li qed jiżdied in-numru tat-turisti u xorta waħda l-lukandiera qed jirnexxielhom iżidu ir-rati, allura dik hija xi ħaġa pożittiva ħafna u minn dak li aħna rajna irrappurtaw xi 85% minn dak li aħna kellimna qalu illi fuq is-sena ta' qabel irnexxielhom iżidu r-rati għal dan il-perjodu ta' żmien il-fier għal Christmas u New Year. Tony Zara sostna li fl-2016 kienet sena rekord iżda bħal kull imprenditur ieħor ħarstu diġà hija fuq din is-sena. Sena li fi kliemu toffri wkoll numru ta' sfidi fosthom il-ġejjieni tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta. Għalaqna sena oħra, sena li kienet oħra ta' rekord, kif qed jgħid Gavin, ta' rekord tajba u qed nistennew ukoll 2017 illi tkun sena oħra tajba. Però ma ninsawx illi kull sena hija l-istess bħal lig tal-futbol. Irbaħt it-trofi s-sena l-oħra ma jfisser xejn illi se tirbaħ dis-sena. Fil-programm iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu tal-ewwel indikazzjonijiet ta' kif qalqet is-sena għalkemm wieħed jistenna l-istatistika uffiċjali. Fl-2015, fl-aħħar tal-2015, il-pajjiż kien irreġistra turiżmu ta' 1.8 million. Żidna b'aktar minn 100,000, irrifieri il-1.9 million by the end of 2016 il-ħaqnija. Ħalli ngħid jista' jkun li biżnija wkoll. Jekk biżnija u b'kemm biżnija nistennew l-istatistika uffiċjali toħroġ u mbagħad inkunu nistgħu ngħidu b'mod uffiċjali u b'mod ċert.